Kien hemm sigurtà massima fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li ajruplan tal-Air Malta għamel sejħa ta' emerġenza lill-awtoritajiet Maltin minħabba dak li jidher li kien ħruq abbord dan l-ajruplan. Fil-post waslu numru ta' ambulanzi, vetturi tal-protezzjoni ċivili, il-firefighting team tal-Ajruport kif ukoll pulizija li taw l-għajnuna kollha meħtieġa. It-titjira tal-Air Malta kienet il-KM 514 lejn Vienna. L-ajruplan niżel lura fl-ajruport għal ħabta ta' 8 u 10 ta' filgħodu u fortunatament ma kienx hemm rapporti ta' nies feruti u l-passiġġieri tniżlu kollha bla problemi. Sissa għadu mhux magħruf x'kienet il-kawża ta' dan il-ħruq għalkemm sorsi qalulna li n-nar żviluppa fiż-żona fejn jinżammu l-bagalji. L-MIA fi stqarrija qalet biss li l-ajruplan kellu problemi tekniċi. NetNews jista' jikkonferma li t-titira kienet għadha fil-fażi ta' tluq u fil-fatt l-ajruplan kien qiegħed fuq fil-flax ħin daħlet is-sejħa l-għajnuna. Il-każ għadu qed ikun investigat. It-tmexxija tal-MIA irringrazzjat lil dawk kollha li ħadmu biex kien assigurat livell li ta' sigurtà fuq il-mitjar u li kienu immedjati fl-intervent tagħhom. Intant l-Air Malta fi stqarrija qalet il-klijenti ingħataw akkomodazzjoni f'lukanda matul il-jum kif ukoll titjira oħra lejn Vienna. L-istqarrija tindika wkoll li b'kollox kien hemm 170 persuna abbord dan l-ajruplan u 7 membri tal-ekwipaġġ. Klijenti bbukjati minn Vienna għal Malta ġew provduti wkoll b'akkomodazzjoni f'lukanda u b'titjira oħra.